In-neputi ta' Mabel Strickland saħaq li hu qatt ma tħalla jara r-rapport tal-inkjesta interna li saret mill-imħallef emeritu Giovanni Bonello war li tqabbad mill-kumpanija tat-Times fuq numru ta' allegazzjonijiet marbuta mal-operat fi żmien Adrian Hillman. Robert Horniold Strickland, li sostni li hu l-eredi ta' Titu Mabel Strickland, l-ewwel editur u fundatriċi ta' Times, sostna li hu qatt mara r-rapport ta' inkjesta. Dan huwa skandlu, sostna Strickland. L-imħallef emeritu Giovanni Bonello li kien tqabbad biex jagħmel rapport ta' inkjesta interna qal li dwar dan ir-rapport jinsab marbut b'konfidenzjalità. Dan ir-rapport kien intalab f'perjodu li saru numru ta' allegazzjonijiet dwar l-operat tal-kumpanija u relazzjoni tul is-snin bejn it-tmexxija tal-kumpanija u negozji oħra, partikolarment bejn Adrian Hillman u Keith Schembri. Meta sar magħruf li n-numru ta' persuni kienu se jitresqu l-qorti mixlijab tixħim, korruzzjoni, frodi u ħasil ta' flus fost oħrajn, l-imħallef Bonello qal dik investigazzjoni privata l-kumpanija privata, għandi l-obbligu tal-konfidenzjalità. Eventualment, l-imħallef Giovanni Bonello kien maħtur chairperson tal-Fondazzjoni Strickland, ix-shareholder ewlieni ta' Allied Newspapers, il-kumpanija responsabbli mill-pubblikazzjoni tal-gazzetta The Times. Bonello għadu sal-lum jokkupa din il-kariga fil-Kunsill tal-Fondazzjoni li fih hemm ukoll Mario De Marco. Dan il-Kunsill kien ħatar lil Adrian Hillman bħala direttur maniġerjali tal-Allied. Rapporti fil-medja qalu li Adrian Hillman mistenni jkun estradit lejn Malta mir-Renju Unit biex hu wkoll jaffaċċja akkużi brabta mal-investigazzjoni dwar allegat korruzzjoni fit-Times. Dan apparti li dak li kien direttur maniġerjali tal-Allied qabel Hillman, jiġifieri Vince Buhaġar, qed jaffaċċja akkużi kriminali fil-qorti flimkien ma' oħrajn, fosthom Keith Schembri. Rapporti oħra fil-medja qed isostnu wkoll li inkjesta maġisterjali talbet ukoll jiġi investigat id-direttur maniġerjali tal-kumpanija tat-Times preżenti, Michelle Rizzo. Intant, Robert Horniold Strickland ġi rapportat jgħid mal-Avin Malta li hu tħalla barra mill-attivitajiet ta' Allied Newspapers, il-grupp li dwaru hemm allegazzjonijiet serji ta' frodi, sansitra anki mill-Malta Enterprise. U staqsa lilu nnifsu jekk ir-raġuni ewlenija għal dan kienitx għaliex hu rċieva taħriġ fir-Renju Unit bħala accountant forensiku. Dan it-tip ta' accountant ġeneralment janalizza fil-fond materji komplessi marbuta man-negozju u s-settur finanzjarju. Brabta mal-allegazzjonijiet serji fil-kumpanija tat-Times, Strickland saħaq li kulħadd għandu jġor ir-responsabilità, inkluż id-deputat nazzjonalista Mario De Marco li huwa membru fil-Kunsill tal-Fondazzjoni Strickland. Robert Horniold Strickland żied jgħid li jekk l-allegazzjonijiet serji jiġu provati, il-membri tal-bord ta' diretturi ta' Allied Newspapers għandhom jirriżenjaw u anke l-membri tal-Kunsill tal-Fondazzjoni Strickland li kienu huma li ħatru lil Adrian Hillman bħala direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers tat-Times.